15 il-mediċina se tkun qed torħos sat-tieni ġimgħa ta' Diċembru. Dettalji dwar dan ingħataw mill-Ministru għall-Konsumatur Elena Dalli li spjegat kif dawn jinkludu mediċini li jintużaw għall-kura tal-kanċer, diabete, osteoporosis u hypertension fost oħrajn. L-ikbar qabża fil-prezz se tkun fil-mediċina li tintuża għall-kanċer magħrufa bħala Xeloda. Din il-mediċina sa tiswa €190 minflok €550. Jiġifieri roħs ta' 65%. Min barra r-roħs fil-prezzijiet, il-Ministru Elena Dalli ħabbret ukoll li se jitwaqqaf Intelligence Unit bilan li janalizza l-prezzijiet medji tal-mediċini fl-Unjoni Ewropea. B'hekk ikun assigurat li l-konsumaturi Maltin jingħataw l-aħjar prezz. Iċ-chairperson tal-Awtorità tal-Mediċini Antni Saracino Nglot spjega kif il-proċess li jwassal għar-roħs fil-prezzijiet tal-mediċini huwa wieħed li jinvolvi diversi fatturi. Noqogħdu attenti li nimxu mar-regoli Ewropej. Mar-regoli Ewropej kemm biex nirlu garantixxu l-kwalità tal-mediċini li dik hija l-ewwel ħaġa li naħsbu fiha aħna u li l-awtorità għandha l-inkarigu li tieħu ħsieb il-mediċini li jkunu jinbiegħu hawn Malta huma mediċini ta' kwalità kif huma l-istess fil-postijiet oħra ġol Ewropa. Min barra dan Saracino Nglot fisser kif l-awtorità tidħol fid-dialogu kontinwu ma' min jimporta l-mediċini u dan biex ikun assigurat li minkejja r-roħs l-istok tal-mediċini li jidħol f'pajjiżna jibqa' kontinwu. Dan huwa t-tielet eżerċizzju ta' roħs fil-prezzijiet tal-mediċini li jagħmel il-Gvern f'dawn l-aħħar sena u nofs.